Nilqawkom fil-kulless Santa Teresa tal-Imriehel. Imagine sabu eċitati biex kunu tafu x'toffri din l-iskola. Jina Megan se ndawwarkom dawra mill-iskola tagħna fejn aħna l-istudenti nqattgħu ħafna mill-ħin tal-ġurnata tagħna. Aħna hawnhekk ma nitalmux affarijiet akademiċi biss, però jiżviluppa l-bniedem sħiħ u niffukaw fuq it-talent u l-ħiliet tagħna. Għabel xejn nixtiequ ngħidu l-kelma l-irkab kurrenti ta' din l-iskola. Merħba ġenituri, kustudi legali, studenti u nilqgħukom għal dan il-video klip li se jkun ta' utilità għalikom biex intom teħdu informazzjoni dwar l-iskola sekondarja fl-Imriehel li se tkun qed tilqgħukom kull bambin rid f'Settembru li ġej. Se tkun qed tilqgħukom għal 3 snin ta' edukazzjoni, għal 3 snin ta' tagħlim, fejn se nkunu qegħdin nagħmlu vjaġġ flimkien. Meta ngħid flimkien, jiġifieri mhux il-kap tal-iskola waħdu, imma magħkom ġenituri, magħkom studenti, flimkien ma' ħafna edukaturi li jaħdmu f'din il-binja. Hawnhekk nirreferi għal l-assistenti kapijiet, għandna 5 assistenti kapijiet, għal 7 kapijiet tad-dipartiment, madwar 150 edukatur bejn għallima u l-assis, flimkien ukoll mal-kap tan-netwerk tal-kulleġġ is-Sur Viktor Aġuż. F'dan il-vjaġġ ta' tagħlim kil-bambin rid se nkunu qegħdin nippruvaw flimkien ngħinu lilkom studenti mod speċjali tiżviluppaw il-ħiliet tagħkom li se tkunu utli mhux biss fil-qasam edukattiv tal-ħajja tagħkom immanka għall-ħajja personali. S'intendi se jkunu 3 snin ta' sfidi fejn se jkun hemm id-diffikultajiet, se jkunu l-momenti forsi inqas diffiċli, se jkunu l-momenti faċli. Imma flimkien rridu nippruvaw naħdmu biex ma naqtawx qalbin, anzi għalhekk qegħdin aħna hawnhekk biex kull bambin irid dan il-vjaġġ tagħkom nagħmluhulkom faċli kemm nista. Ovvjament, bħalma semmejt diġà, l-iskola toffri ħafna għajnuniet mhux biss f'dak li huwa aspett edukattiv. Imma wkoll se jkollkom għajnuna mill-lat ta' diffikultajiet fejn ikollkom id-diffikultajiet personali tagħkom. Hawnhekk ikollna anke it-tim tas-psychosocial fosthom l-għalliema tal-guidance li dawn se jkunu ta' utilità kbira f'dawn id-diffikultajiet li rriferejt għalihom. Matul dan il-video klip li se taraw informazzjoni differenti. Però biex anka nserraħ ras il-ġenituri u anka l-istudenti se nippruvaw ngħinukom tambjentaw ruħkom aħjar f'dan il-vjaġġ li se jibda f'Settembru li ġej billi se nkunu qed ngħaddulkom booklet ħafna informazzjoni dwar l-iskola u dan il-booklet se tkun qegħdin tirċevuh bil-posta ħalli bħal mat jgħinukom dan il-booklet l-informazzjoni li fih jgħinkom titħlu aħjar f'dan il-vjaġġ edukattiv. Min hawn ftit ieħor fil-fatt se tibdew tisimgħu ukoll informazzjoni minn diversi persuni. Fosthom minn nies li jaħdmu fil-qasam tal-guidance fejn se jkunu qed jagħtukom informazzjoni dwar għajnuniet li joffru aħjar is-servizzi li joffru min-naħa tagħhom ħalli bħalma diġà id-diffikultajiet tagħkom isiru faċli u ħfief kemm nistgħu. Jiena Claire Bezzina, waħda minn 6 guidance teachers li naħdmu f'din l-iskola. Is-servizz ta' guidance u counseling bħall-iskola fejn kontu hija taw biex jgħinkom f'kull tip ta' problema li tiltaqgħu magħha. Pereżempju, jekk għandek diffikultajiet ma' ħbieb, jew kellha problemi familjari, jew diffikultajiet fl-iskola jew l-eżamijiet. Aħna nagħtu wkoll għajnuna fl-għażliet li trid tagħmel iktar li quddiem. Ilma skola ta' studju se tkompli wara sekondarju. Jew xtieq ta' xogħol ixtieq bħala karriera. Aħna bħala servizz norganizzaw taħdidiet interessanti li għandhom xi jasmu mal-iżvilupp tagħkom fosthom talks fuq l-antibolijiet, anti-substance, kif nieħdu ħsieb is-saħħa mentali tagħna, u norganizzaw ukoll ħruġ fuq għażliet ta' karriera għal kull sena
marbutin fuq għażliet u interessi tagħhom li għandhom x'jaqsmu mad-dinja tax-xogħol. Mela, bħala team aħna naħdmu wkoll parti mis-psychosocial team u dawn huma grupp ta' nies li dejjem lesti biex jgħinukom. Mela ejja, għamlu appuntament u hawnhekk żgur ħasibu xi ħadd momenti titkellmu. Grazzi u I'm looking forward li nitgħu magħkom. Issa se nintaqgħu ma' Miss Tania Kakija, waħda mill-assistenti kapijiet li se jitkellimha fuq l-inklużjoni u kif nistgħu nsibu l-għajnuna meta meħtieġa. Merħba, nixtieq nilqagħkom ġol l-iskola tagħna u llum ser inkellimkom dwar xi tfisser għalina l-inklużjoni. Nibda bil-motto li għandna, eżatt kif tidħol fil-kwajer tal-iskola li tgħid Every Student Matters. Għalina l-istudenti li jidħlu mill-bieb tal-iskola huma kollha importanti. U nagħmlu ħilitna biex l-istudenti tagħna iħossuhom mill-qwajn u jirnexxu bl-iktar potenzjal possibbli għal kull wieħed u waħda minnhom. Fejn jiġu l-istudenti li jkollhom bżonn l-għajnuna tal-LSEs, aħna hawnhekk l-iskola naħdmu bħala team. Kollaborazzjoni mal-kap tal-iskola, mal-assistenti kapijiet kollha, jiena u Miss Rita Ġus li hija l-kap tad-dipartiment tal-inklużjoni naħdmu id-fit mal-LSEs biex l-istudenti li għandhom bżonn l-għajnuna tagħhom ikollhom dak li jeħtieġu. L-LSEs jaħdmu mal-għalliema u jsegu direzzjonijiet li jagħtuhom l-għalliema tagħhom biex ikunu jistgħu jagħtu l-għajnuna lill-istudenti li għandhom bżonn l-għajnuna tagħhom. Meta aħna niġu biex nilqgħu l-istudenti il-ġodda tagħna l-istudenti tal-Pont 3, aħna dejjem kull sena nagħmlu laqgħat ta' tranzizzjoni bejn il-kap, bejn l-assistent kap tal-iskola ta' Paris, l-Inclusion Coordinator, u jkollna wkoll feedback mill-LSEs li kellhom l-istudenti tagħhom is-sena ta' qabel. B'dan il-mod aħna nkunu ġa nafu l-istudenti tagħhom il-xibżonijiet għandhom u nkunu nistgħu b'dan il-mod nabbinaw l-aħjar LSE tista' taħdem mal-istudenti tagħna. Importanti li l-ewwel priorità li aħna nagħtu huma lil dawk l-istudenti li huma full-time one-to-one. Dawn dejjem jieħdu preċedenza fuq kull student jew studenta ieħor. Waqt li l-istudenti jkunu parti mill-iskola tagħna, aħna nieħdu ħsieb li fil-bidu f'Settembru nagħmlu laqgħat ma' dawk l-istudenti li l-iktar nħossu għandhom bżonn. B'hekk ikolna laqgħat qosra mal-ġenituri u mal-LSE l-ġdida, kif ukoll mal-assistent kap li hija jiena, biex b'hekk aħna ikolna idea sew ta' dawk l-affarijiet qegħdin jinkwetawkom fuq xiex l-iktar tixtiequna naħdmu mat-tfal tagħkom. Issa ser nlaqgħukom mal-librar tal-iskola, Mr. Mario Demek, li se jispjegalna aħjar kif nistgħu nissellfu xi ftit sabiħ jew nagħmlu xi riċerka ġol librerija tagħna. Mr. Mario Demek, il-librar tal-iskola tagħna hawnhekk fl-iskola sekondarja tal-Imriehel. U għandi pjaċir kbir nilqgħukom fil-librerija tagħna, fil-librerija tal-iskola tagħna. Bħal kull librerija, il-librerija tagħna għandha diversi taqsimiet u ma tidux tinsew li biex tagħmlu użu mis-servizzi tagħna irid ikollkom dejjem magħkom il-library card, right? Li dina diġà kellkom intkom tawilkom meta tlajtu form 1 fl-iskola li kontu fiha qabel u ħatibqgħu tużawha. Din il-library card tużawha fil-fatt f'kull librerija pubblika li hawn f'Malta. Jiġri provaw titilfu biex. F'każ li m'għandkomx jew forsi ntilfet dawn l-affarijiet jiġu. Aħna nkunu nistgħu nagħmlukom waħda ġdida fil-librerija tagħna stess. Din iskola għattu Gretnin fejn komplu nistudjaw l-istuġġetti li nkunu tal-lajna mill-iskola medja bħal-matematika, il-Malti, l-Ingliż, l-edukazzjoni fiżika u aktar. Apparti dawn, din iskola nkomplu nistudjaw il-lingwa barranija li nkunu għażilna fl-iskola medja.
Sfortunatament, din is-sena ma stajniex nistudnukom flimkien mal-ġenituri u l-kustodji tagħkom biex taraw ftit lażla ta' suġġetti akademiċi kif ukoll vokazzjonali li minnhom li ttużaw tnejn sabiex komplu studjawhom dawn il-klassin li ġejjin. Però, ix-xinieri rotta li ser tieħdu, aħna nistgħu niggarantukom ħaġa li hawnhekk ser issibu għalliema u LSCs bravi, iddedikati u preparati biex jgħinuna naslu fil-livell li nixtiequ aħna. Parma diġannilkom għawnek ma jisalmux il-sujġetti bis, pero l-esperienza u edukazzjoni holistika. L-għallima jamlu metri li identifikaw l-aspetti kollha tal-personalità tagħna, kif ukoll li nagħtaw ċertifikati skont il-merti tagħna. Tajb ukoll li ngħidu li l-iskola tagħtina l-opportunità li ngħidu sehem diversi inizjattivi u nkunu studenti attivi. Pereżempju, studenti minn kull klassi jintażu bħala class prefect jew sub-prefect, oħra jinteressawhom il-kotba jistgħu jgħinu lill-librar fil-liberija kif ukoll nistgħu ngħidu fit-trasport bħala brass prefects. Għadgost ndawwarkom għall-iskola tagħna u nisperi dan il-video qasir jisservi lilkom l-istudenti biex idduqu ftit mill-esperjenza tagħna. U meta tingħaqdu magħna, postukom komdi u parti minn din l-iskola sekondarja ta' Santa Teresa fl-Imriehel. Narawkom f'Settembru!